Joseph Muscat saħaq li l-Prim Ministru mhuwiex membru parlamentari bħall-oħrajn. Għalhekk iddikjara li jekk Lawrence Gonzi jrid li l-pożizzjoni tiegħu tibqa' tenibbli, l-għażla li għandu hija biss li jivvota favur. Dan fid-dawl li kienu li rrid ir-referendum. Il-vot għada ħajkun vot kruċjali u naħseb li huwa xi ħaġa illi issewwet il-qalb illi għad għandna Prim Ministru li għadu jilab il-karti sal dan il-ħin u dal-moment li għadu laqas qed jgħid mhux lilna u forsi laqas insħabu mal-poplu Malti u għawċi xi beħsibu jagħmel. Dibattitu sħiħ ma jgħidx beħsibu jagħmel. Mhux qed nilagħbu poker hawnhekk. Il-kap tal-Oppożizzjoni tkellem dwar il-mistoqsija tar-referendum u qal li kienet għażla għaqlija li l-Oppożizzjoni tipproponi mistoqsija speċifika għaliex illum nafu li l-poplu huwa favur tip ta' liġi speċifika. Nistaqsi Sur President, x'kien jiġri kieku dakinhar għamilna kif issuġġerixxa l-Prim Ministru nies oħra u għamilna mistoqsija ġenerika u miftuħa. Joseph Muscat qal li l-mandat tal-poplu huwa sagrosant. Iddikjara li qed jintrabat li kemm idu imexxi l-Partit Laburista żgur li mhux se jmexxi l quddiem u lanqas jappoġġja l-ebda attentat ta' bidla fil-liġi li tmiss wieħed mill-parametri msemmija fil-mistoqsija tar-referendum. Jekk ikun hemm dan il-bżonn, irid imur quddiem il-poplu f'referendum jew f'elezzjoni ġenerali. Qal li l-Gvern kellu jippubblika l-liġi tal-koabitazzjoni sabiex kulħadd ikollu idea aktar holistika. Inkun qed nistenna Sur President, illi waqt li għaddejjem dan id-dibattitu ikonna tal-inqas l-ewwel abbozz formalment ippubblikat tal-liġi dwar il-koabitazzjoni. Għax naħseb li rridu nagħmlu kollox mod aktar holistiku. Dwar id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li l-politika tiegħu se tiffoka fuq il-familji, Joseph Muscat qal li l-politika dwar il-familji hija l-politika ekonomika. Fakkar kif ftit wara li għamel din id-dikjarazzjoni, il-Gvern mar Brussell u vvota kontra l-estensjoni tal-lif tal-maternità imbagħad minn wara dar il-poplu qabel illi jolli l-età tal-pensjoni.